13 ta' Deċembru 1974. Malta issir Repubblika. Titwielet il-kariga ta' President. Dakinhar jinħatar bħala President ta' Malta Serent Nimamo. Għas-servizz tagħkom u tal-poplu kollu bħala kap tal-istat u bħala rappreżentant tal-aqda u tal-unità nazzjonali. 1976, Anton Buttigieg jinħatar President ta' Malta. 1982, tinħatar l-ewwel President Mara, Agata Barbara. Jiena, Agata Barbara, solennament naħlef li naqdi fedelment il-karika ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi, nikkonserva, inħares u niddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk alla jgħid. Il-1989 jinħatar il-raba President ta' Malta, Censu Taboni. Jiena Censu Taboni solennement naħlef li naħdi fedelment il-karika ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi jikkonserva, inħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk alla jgħid. Il-1994, Ugo Mifsud Bonnici jinħatar il-ħames President ta' Malta. Eċċellenza tiegħu Dr. Ugo Mifsud Bonnici issa huwa il-kap tal-Xirika ġieħi Repubblika tal-Ordni Nazzjonali tal-Meritu u tas-Subija tal-Ordni Nazzjonali tal-Meritu u huwa jingħata il-grad ta' kumpan tal-Unur. 1999, Guido De Marco, is-sitt President ta' Malta. Jina Guido De Marco, solennement naħlef li naddi naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi jikkonserva, jinħares u jiddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk alla jgħid. Edi Feneca Dami jinħatar President ta' Malta. Jiena Edward Feneca Dami solennement naħlef li naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u skont l-aħjar ħila tiegħi jikkonserva, jinħares u jiddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta għal jgħid. Il-2009, Giorgia Bela jinħatar il-President ta' Malta. Jiena Giorgia Bela solennement naħlef li naqdi fedelment il-karga ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, inħares u niddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk alla jgħid. Il-2014, Mary Louise Colero Preca tinħatar it-tieni President Mara. Jiena Mary Louise Colero Preca solennement naħlef li naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, inħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta hekk alla jgħid. Ulbiera, il-ħamis 4 ta' April, George Vella jinħatar l-axar President ta' Malta. Jiena George Vella solennement naħlef li naqdi fedelment il-karika ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, inħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk alla jgħid. Fekk Malta għandha President ġdid, l-Eċċellenza tiegħu it-tabib George Vella.
l-10 President ta' Malta Repubblika.